جبارتنا فلمكين مولاي كلمتك مقدسة فالبواد علينا قد بالجسم تبنك ماي فين ملي مهابة فين ميلادا متى مارين تمولاي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-qudiesa għal Anthony u Angela Buħaġar. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna, iħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla ħanin li iċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Eid li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek tħalli fina frott li jibqa' għal dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Tlaqna bil-baħar minn Toras u bqajna sejrin lejn Samotrajċja u l-għada wasalna Neapoli. Minn hemm morna Filippi li hija belt ewlenija fil-provinċja tal-Maċedonja u kolonja Rumana. Għadna għal ftit jiem f'din il-belt. Meta wasalna is-Sibt, ħriġna barra mill-bieb tal-belt lejn xatt ix-xmara fejn derilna li kien hemm dar tat-talb. Għadna bil-qiegħda u bdejna nkellmu lin-nies li kien hemm miġbura flimkien. Waħda minnhom kien jisimha Lidja, mara minn Tijatira, negozjanta tal-porpra u kienet tqim lil Alla. Hija għadet tisma' u l-mulej fetħilha qalbha biex tifhem dak li kien qiegħed jgħid Pawlu. Wara li tgħamdet hi u l-familja tagħha talbitna u qaltilna, jekk jidhrilkom li jiena nemmen fil-mulej, ejjew oqgħodu fid-dar tiegħi u ġelitna noqogħdu għandha. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien, il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu t-tifħir tiegħu, ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew lizzihom bis-sultan tagħhom. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajjifirħu bisfin, ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tamburu taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ il-fqajrin bir-rebħa. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom, dan u ġieħ
għal-ħbib tiegħu kollha. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispirtu tal-verità jixhed għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tagħtu xhieda. Alleluja, alleluja, alleluja. Mulejkum f'qalbi f'fommi biex inxantar kif jixraq il-kelma tiegħek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi d-difensur li se nibatilkom mingħand il-Missier l-Ispirtu tal-verità li ġej minn Missieri huwa jixhed għalija u intom ukoll tixhdu għax intom kontum miegħi sa mill-bidu. Dawn il-ħwejjeġ qedtomkom biex ma titfixklux. Ikeċċukom il-barra mis-sinagogi mhux biss, imma tasal is-sija meta min joqtolkom jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lill-Alla. Dan jagħmluh għax la għarfu lill-Missier u lanqas lili. Imma dan kollu għedtulkom biex meta tasal is-sija ma jħawdukomx dan u tiftakru li jiena għedtulkom. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Fil-kelma li qsamna llum, Ġesu fetħilna għajnejna fuq żewġ affarijiet illi jista' jkun li tidher kontradizzjoni illi fi żmien il-persekuzzjoni anki fil-ħajja sempliċi ta' kuljum fil-verità għalina b'mod personali jew għal dawk ta' madwarna ikun mument ta' rivelazzjoni, mument fejn Ġesu juri lilu nnifsu. U jiftħilna għajnejna wkoll minn ħaġa oħra biex ma jiġrilniex illi għax flok infittxu lilu, infittxu ideja tiegħu. Naqbdu magħha u nagħmluha idolu tagħna aktar minnu, ma nivvenerawx, ma nimxux miegħu, ma nikbrux miegħu. Il-figura tiegħu issir għalina xi ħaġa statika li ma titċaqlaqx. U għalhekk nispiċċaw nippersekwitaw il dawk li ta' madwarna li jidrilna li ma naqblux magħhom. Kif nimxu lejn il-verità f'dan l-ispirtu biex inkunu dejjem fl-imħabba tiegħu taħt id-difiża tiegħu billi nżommnu lilna nfusna wiċċ imbwiċċ quddiem Alla. Lidja ma kienitx taf min hu Alla, imma qalba kienet diġà kollha tiegħu. Hi kienet feċċitu, infatti marret f'dar tat-talb fejn imbagħad sabuha l-Apostli. Imma fil-verità kien feċċa u ta' li tqimu fil-verità. Għalhekk qalba diġà kienet disposta għal dik l-istess verità u ma sibitix diffiċli tilqew. U aħna f'dan kollu rridu nkunu bħal Lidja. Lidja kienet kummerċanta tal-porpra. Il-porpra mhuwiex drab komuni, huwa drab regali. U aħna quddiem id-dinja ukoll irridu nkunu kummerċanti tal-porpra. X'jiġifieri?
Jiġifieri li aħna nkunu xhieda tas-sinjorija tad-divinità ta' Kristu, mhux għax aħna naffermaw lilna nfusna, imma x'aħna f'relazzjoni ma' Kristu gwidati immexxija minn din il-verità. Qalbna kollha orjentata tħares lejh u ma nibżewx. Ma nibżewx. Inkella minflok nivveneraw lil Alla insibuna qed inqimu karikatura. U minflok inwasslu l-ħajja madwarna inkunu għadna mwaħlin u qegħdin niżerrew il-mewt tal-liġi. Ejja ndawru ħarsitna lejn Ġesu minn dan is-santwarju għażiż fejn Ommu tkompli turina kif induru lejh. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, għal dejjem ikun infaħħar. Nresqu t-talb tagħna minn dan is-santwarju għażiż quddiem il-Missier permezz ta' Ibnu. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja tiegħu biex jgħinna f'kull mument tagħha biex tkun dejjem sinjal tal-imħabba tiegħu għal kull bniedem. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej, nitolbu għall-familji kollha tagħna biex iżomm il-mulej idejh fuqhom u jħarsu lejn Marija bħala Omm u għalliema tagħhom. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej, nitolbu għall-insara kollha persekwitati biex ibqgħu sal-aħħar xhieda ta' dik l-imħabba li lejhom u lejna ma tiċċaqlaqx. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għad-tifir il-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u l-qatija li tgawdi lena ta' dejjem li jint tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, nerfew qlubna l-fuq, nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena mal-qawwiet tas-sema u mas-setat tal-anġeli, jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħa il-kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Anthony u Angela Buħaġar li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħarrex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejk biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu issa flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena li nemmen li inti tinsab ta' bilħaq
fis-sakrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sakramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex bħajti u b'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ejja issa nafdaw li nfusna taħt il-ħarsin ta' din l-om ħelwa. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Fit-tjieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal għal qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, irroddu ħajr lil Alla.